Fl-ewwel fażi tal-proġett Imsida Creek li beda ftit tal-ġimgħat ilu, Infrastructure Malta dawret is-sid panelli tal-konkos għoljin 2 metri u ħolqot rotta pedonali segregata biex tħares is-sigurtà ta' dawk li għaddu minn din iż-żona. Fi żjara fuq is-sit il-periti tal-proġett spjegaw lill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet u lill-Kap Eżekuttiv Infrastructure Malta Steve Ellul kif bħalissa qed isiru x-xogħlijiet preparatorji. Fost oħrajn spjegaw kif se jiddaħħlu 86 pilastru fl-art biex jiffurmaw il-bażi ta' triq ġdida li se taqqat ix-xatta ta' Xbiex ma' dik tal-Pjetà. Barra minn hekk qed tiġi msaħħaħ il-mol tal-madwar biex jiffaċilita iktar tħammil f'din il-parti tal-imsida. Spjegaw li fil-jiem li ġejjin se titneħħa parti mis-Central Strip fi triq Mikel Anton Vassalli biex jinfetaħ spazju għal żewġ korsiji temporani fid-direzzjoni lejn il-bypass ta' Birkirkara biex bekk jibda x-xogħol ta' tiswija fuq il-ħitan ta' din it-triq. Il-Ministru faħħar il-ftuħ ta' parkeġġ pubbliku temporanju ġdid ta' 70 spazju fi triq Clarence. Qal li dan se jkumpensa telf ta' spazji ta' parkeġġ madwar is-sit kawża ta' xogħlijiet u bekk tiġi mitigata din l-isfida. Intqalu kolli fil-ġimgħat li ġejjin se tibda fażi oħra tal-proġett fejn ser isir tħaffir madwar il-monument tal-ħaddiema biex issir it-tħejja neċessarja għal kanal tal-ilma li se jipprevjeni l-arar fiż-żona. Intqal li se tinbena wkoll triq temporanja bejn il-monument tal-ħaddiema u l-bandli bilan li tiffaċilita l-aċċess għal dawk li vjaġġaw permezz ta' Rue d'Argent. Infrastructure Malta qalet li dan it-tibdil fir-rotta huwa kruċjali biex jibdew ix-xogħlijiet neċessarji u tinbena triq li taqqa' triq ix-xatt tal-Pjetà ma' triq Mikel Anton Vassalli.